Kellu jkun nhar tas-sibt b'differenza għal diversi familji li kuljum jħabtu wiċċhom ma' sfidi partikolari minħabba li uliedhom għandhom il-kundizzjoni tal-awtiżmu. Kien nofs ta' nhar pjaċevoli għal tfal bl-awtiżmu li għal sigħat sħaħ intilfu f'dinja lihom. Fl-istess waqt kien wieħed informattiv għal ġenituri tagħhom li ta' kuljum diversi domandi dwar din il-kundizzjoni ma jħalluhomx kwieti. Valerie Brinkat, kap tal-komunikazzjoni tal-Assoċjazzjoni tal-Ġenituri tat-Tfal bl-Awtiżmu l-APA, spjegat li dan kollu huwa parti mill-laqgħa ġenerali annwali ta' din l-organizzazzjoni mhux governattiva. L-importanti li jkun enclosed area, li jkun safe, jiġifieri għax ġieli jkollok dawk il-wanderers li fejn jisibu aċċess għal barra joħorġu barra u senza periklu ma jkollhomx, bħal ħafna tfal ukoll, jiġifieri hawn kien tfal żgħar li jkollhom hekk. Ikun hemm ħafna viżwal, ukoll sound, jiġifieri ma rridx ikun store views ħafna, ikun ħafna spazju so they can roam around freely it-tfal. Waqt il-laqgħa kienu diskussi diversi proġetti li l-assoċjazzjoni se taħdem għalihom din is-sena, fosthom li kulleġġi tal-MCAS ikollhom biżżejjed faċilitajiet biex ikunu autism friendly. U fl-istess noħolqu anki ktieb għall-edukaturi. L-istess aħna nixtiequ nedukaw aktar it-tfal fl-iskejjel u anki fl-istess anki ġenituri ta' dawk it-tfal, mhux ġenituri li għandhom it-tfal bl-awtiżmu biss. U anki il-professjonisti, ġifieri aħna dejjem nagħtu perspettiva ta' ġenitur. Aħna ġifieri dak l-aqwa minn hekk ma jistax ikollok għax aħna ngħixu l-awtiżmu ħin kollu. Preżenti wkoll kien hemm iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Marigold Michelle Muscat li fakret kif l-attività ġiet propju fit-tmiem ix-xahar iddedikat tal-għarfien dwar l-awtiżmu. Għalhekk minn hawnhekk nagħmel appell biex in-nies ma tiġġudikax tfal li forsi jidhru li jkunhom qarbin, jew tfal li forsi jidhru b'mod differenti. Imma dak il-bniedem isaqsi għalfejn dat tifel jew din it-tifla qegħdin għandhom din l-imġiba. Minn hemmhekk imbagħad inti tkun taf u tkun tista' toffri mhux biex is-support lil dawn it-tfal, imma anke lill-ġenituri tagħhom li ħajja bħal din hija challenging ħafna u jkollhom bżonn ta' ħafna u aktar support.